Fil-kampanja elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wiegħed li bi-gvern imexxi minnu il-waiting list tal-operazzjonijiet kienet ser tispiċċa l-kollox. Madankollu tarif moti fil-jiem li għaddew fil-Parlament mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar jikkonferma illi din il-wiegħda tal-Prim Ministru baqgħet ma twettqitx. Għal-mistoqsija tad-deputat Laburista Anton Refalo jirriżulta illi 4 snin wara l-aħħar elezzjoni ġenerali huma 15,084 il-pazjenti illi huma fuq il-waiting list fl-Isptar Mater Dei. Il-maġġoranza assoluta, 80%, qed jistennew li jsirilhom operazzjoni jew tal-katarretti jew tal-bdil tal-irkoppa jew il-ġenbejn. 3,800 qed jistennew operazzjoni tal-katarretti, 7,800 min-naħa l-oħra qed jistennew operazzjoni tal-bdil tal-irkoppa jew il-ġenbejn. 1,560 qed jistennew li jsirilhom operazzjoni il hija relatata mal-qalb. Hemm 850 li qed jistennew intervent mediku relatat mal-kirurġija ġenerali. Waiting list fuq sma oħra mbagħad fosthom kirurġija plastika, neurokirurġija, uroloġija, ENT u dentistrija jammontaw għal 1,500. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal kemm il-darba illi il-waiting list ma tista' tintemm qatt. U l-waiting list, jiġifieri, lista ta' persuni li qed jistennew l-operazzjoni ma tista' tispiċċa qatt għax inkella tispiċċa d-dinja. Saħansitra ddikjara illi fl-aħħar elezzjoni ġenerali sar żball fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista f'dik li hija wiegħda illi saret dwar il-waiting list. Il-waiting list ma tista' tispiċċa qatt. Inserġa ngħidilek biex toqgħod tirripetiha. Le, ma tix tifqalix. Waiting time. Għaliex għaliex saret fil-weda tal-programm elettorali? Għaliex forsi dak iż-żmien rridu jgħidu waiting time u għal waiting list.